Fil-5 ta' Diċembru tal-1986, eżatti 36 sena ilu, Raymond Caruana inqatel fil-Każin Nazzjonalista tal-Gudja. Raymond Caruana, li jibqa' mfakkar bħala martri tal-libertà, kien inqatel tard bil-lejl b'tiri ta' submachine gun sparati minn karozza li nstaqet quddiem il-Każin Nazzjonalista li kien se jiġi inawgurat uffiċjalment ftit tal-jiem wara. Wieħed mit-tiri kien daħal mill-antiporta tal-bieb tal-Każin u laqat lil Raymond Caruana u kien miet fil-post. Dan il-każ ta' Raymond Caruana kien il-qofol ta' epoka ta' vjolenza politika fis-snin 80. U biex jitfakkar dan l-anniversarju mill-qtil ta' Raymond Caruana, il-ħadd saret qudiesa kif ukoll tqejjid ta' fjuri fuq il-qabar ta' Raymond Caruana fiċ-ċimiterju tal-Gudja. Preżenti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Calascione, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u diversi uffiċjali, deputati u kandidati. Preżenti wkoll il-qraba ta' Raymond Caruana.